L-Unjoni Ewropea fetħet kapitlu ġdid fil-politika migratorja tagħha, hekk kif se jidħlu fis-seħħ ir-regoli l-ġodda tal-Patt dwar il-migrazzjoni u l-Ażil, wara aktar minn 10 snin ta' negozjati kumplessi bejn l-istituzzjonijiet Ewropej u l-Istati membri. Dan il-Patt issa jgħaddi għal fażi leġislattiva bilan li jinħoloq qafas komuni Ewropew għal ġestjoni tal-migrazzjoni u l-Ażil. Waqt aġġornament lill-midja fil-Parlament Ewropew fi Brussell, rappreżentanti tal-gruppi politiċi ewlenin enfasizzaw li l-prijorità ewlenija li tintemm il-qasma bejn il-politiki nazzjonali u minflok tiġi adottata sistema Ewropea aktar uniformi, prevedibbli u effettiva. Dan mistenni jara li l-Istati membri inkluż pajjiżna japplikaw standards komuni għal proċeduri tal-Ażil filwaqt li jiġu salvagwardjati drittijiet fundamentali ta' dawk li jfittxu protezzjoni internazzjonali. Ġie enfasizzat li l-Kummissjoni Ewropea għandha tassigura li kull pajjiż ħares l-obbligi skont il-liġi Ewropea u li ma jkunx hemm devjazzjonijiet mill-qafas maqbul. Fost obbligi ewlenin li se jidħlu fis-seħħ hemm il-ħolqien ta' mekkaniżmu ta' solidarjetà bejn il-pajjiżi biex ir-responsabbiltà għall ġestjoni tal-pressjonijiet migratorji ma tibqax taqa' esklusivament fuq il-pajjiżi tal-fruntieri tal-Unjoni Ewropea bħal Malta. Il-Patt jara wkoll li l-pajjiżi jkollhom il-kapaċitajiet adegwati ta' akkoljenza, protezzjoni speċjali għal persuni vulnerabbli, sistemi ta' monitoraġġ ta' drittijiet fundamentali u pjani nazzjonali ta' emerġenza. Tema oħra prominenti li wkoll minn dejjem imbotta pajjiżna se tkun il-kooperazzjoni ma' pajjiżi tal-oriġini u ta' transitu. Il-gruppi politiċi Ewropej sostnew li għandha ssir distinzjoni aktar ċara bejn il-migrazzjoni legali u dik illegali filwaqt li jiġu promossi rotot legali ta' migrazzjoni li jwieġbu għal ħtiġijiet ekonomiċi u tas-suq tax-xogħol Ewropew. Għall-Unjoni Ewropea, il-Patt hu meqjus bħala wieħed mill-aktar proġetti ambizzjużi fil-qasam tal-migrazzjoni fl-aħħar snin biex ukoll jinħoloq bilanċ bejn ir-responsabbiltà u s-solidarjetà. Għal Malta li tinsab fuq waħda mir-rotot ewlenin tal-migrazzjoni irregolari fil-Mediterran, l-implementazzjoni tal-Patt mistenni jġib bidliet sinifikanti, partikolarment fil-mekkaniżmu ta' solidarjetà biex ir-responsabbiltajiet jinqasmu fuq kulħadd l-istess.